Sal-2027 il-Gżira Awċija se tibbenefika mill-akbar ammont ta' fondi Ewropej li qatt se jkunu ġew investiti. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet b'reazzjoni għal dak li ddikjara il-kellim ewlieni nazzjonalista għal Għawdex Elix Borg nhar it-tnejn waqt il-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Il-Fondi Ewropej għal Għawdex jgħidu x'jgħid min irid huma maqbula u dokumentati mal-Unjoni Ewropea. Għall-ewwel darba Għawdex ħajkollha allokazzjoni ta' 180 miljun euro fondi Ewropej fuq proġetti varji li se jsiru l-programmi differenti. Skont Borg iżda Għawdex mu jgawdi u mu se jgawdi l-ebda fondi Ewropej. Gward EU funds. Għawdex kellna l-proġett ta' Ċittadella li kien oriġinarjament proġett ta' nazzjonalista, però li qattaw iż-żigarella dak kien proġett sejber, nixtieq nsemmija. Kull kelma li żedejt se jkun argument. Dak kien proġett li fortunatament kien imniedi minn ERDF funds. Illum il-ġurnata sejber, Għawdex, il-Ministru għal Għawdex, neħħewlu u maġiex u m'għandux l-ERDF funds. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej tenna li f'wieħed mill-pakketti finanzjarji ta' Malta imsejjaħ ERDF hemm kapitlu sieħ dwar il-Gżira Awċija. Mill-ERDF waħdu għandek dik li tisejjaħ ring fence, ġifieri hemm kapitlu ta' 58 miljun euro li huwa dedikat interament għal Għawdex. Ġifieri jekk aħna jekk il-Gvern u minnu ikun jixtieq iċċaqlaq xi fondi minnhom daw ma jistax, dawk irdu jmorru għal Għawdex. Dr. Bonnet tkellem dwar il-ħidma li għaddejja għal proġetti ta' fejda f'din il-gżira permezz tal-fondi Ewropej. Il-proġetti illi se jsiru minn dawn il-fondi li għadni kemm semmejt huma proġetti illi diġà qegħdin imniżlin fl-istrateġija illi għadha kemm ħarġet il-Gozo Regional Development Authority taħt il-Ministeru ta' Għawdex u eventwalment bħalissa jiltaqa' kumitat magħmul minn nies tal-Fondi Ewropej u nies tal-Ministeru ta' Għawdex u ta' dawn l-awtoritajiet ikkonċernati sabiex jiġi deċiż daw 58 miljun fuq l-improġetti se jmorru. Ġifieri fis-seba' snin li ġejjin mhux tal-li mhux se naraw fondi Ewropej f'Għawdex, tal-li se naraw l-iktar darba li Għawdex qatra proġetti bil-fondi Ewropej.